Il-festa Irlandiża ta' San Patrizju ta' din is-sena kienet l-akbar waħda li qatt saret għal dawn l-aħħar 7 snin. Hekk saħaq magħna Viktor Akulina, wieħed mill-pjunieri ta' din il-festa li bdiet tiġi ċċelebrata f'San Ġiljan mill-2007. Kienet tajba u naħseb jiena kien hawn rekord ta' nies jiġifieri u naħseb jiena kien hawn mal-25-30,000 ruħ il-bieraħ. U pjaċir tara l-pjazza mifquqa bin-nies ukoll, għax tant ikun hawn attività li morna tajjeb jiġifieri bħal drabi oħra u forsi naħseb kemm iżjed jiena għax peress li iżjed ma jkun hawn nies, iżjed ovvja jiġifieri. San Patrizju mhux biex tiġib miegħu ċelebrazzjonijiet imma jservi wkoll ta' mutur ekonomiku għas-sidin tan-negozji f'San Ġiljan. One News ħar reazzjoni ta' Sera Baldacchino, negozjanta fi Spinola, fejn spjegat kif matul il-jum kollu ix-xogħol ma qata' xejn, tant li l-bejħ baqa' b'saħħtu għal 10 sigħat sħaħ. Kienet xi ħaġa li ma tispjegaħix, ishom minn ħabta ta' nofsinhar bdew ġejjin ħafna nies jingħaqdu żgħażagħ u hekk it-toroq ingħalqu għal ħabta ta' sigħat ta' nofsinhar. Għamilna raxxi kbar ta' nies mis-sija miżerjament sal-11, kien hawn ħafna xogħol, ħafna briju differenti u bħala bar, fimni xi darba fis-sena tkun qed tistenna xi ħaġa hekk li tilqa' lil kulħadd u nispera li tibqa' sejra hekk għal kull sena. Filip Fenek, li huwa l-President tat-Taqsima Turiżmu tal-GRTU, spjega kif ta' kull sena n-negozjanti jkunu qegħdin jistennew din il-festa bih ġarhom. L-attività kommerċjali kienet tajba ħafna. Fil-fatt dis-sena nistgħu ngħidu li wara 7 snin kienet waħda mill-ikbar illi niftakru. Imma realtà hija li din l-erja hija mimlija attività kommerċjali għax hija tourist area saret nistgħu ngħidu issa fuq l-almanak ta' kull sena u l-fatt li qed jiġu dawn in-nies kollha hawnhekk ġo din l-erja torina illi l-poplu irida. Minkejja l-folol kbar ta' nies jafu jġibu l-ilmenti ta' xi wħud, b'mod partikolari residenti, mhux l-istess jaħseb għas-Sur John Lucia, Ġiljanis li sa minn ġu fommu għex f'San Ġiljan. L-atmosfera u qiegħda x'kien hawn minn qed jgħid imorru ta' qalli x'imorru jagħmlu mela dawk xi remejta. Ġifieri dil-festa dejjem tiżdied qiegħda għax huwa l-iżjed post l-Ingliżi jgħidu where it's happening. Jien inżid iktar minn hekk ngħid where it's really happening, għax l-iktar għalhekk jiġu hawn iż-żgħażagħ anke minn hawndex, u ma nistgħux niskantaw li wara jkun hawn il-ħmiġ kif qed taraw kollu tnaddaf. Twilettaw għall grazzja tal-Alla u ħaneqpa bl-istorbju b'kollox. Malli spiċċaw iċ-ċelebrazzjonijiet, minnu fih il-ħaddiema tad-Diviżjoni tat-Tindif bdew b'ħidma kbira biex jiġbru l-iskart iġġenerat. Kellim mal-Ministeru għat-Turiżmu għal One News li b'kollox inġabru mal-15-il tunnellata ta' skart. Fil-fatt fanqas minn 12 siegħa il-bajja ta' Spinola u l-madwar kienu xummiema. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.